Gaetano Buttigieg twieled il-Ħamrun fi 17 ta' Jannar 1923. Ommu Marija Assunta Imwielta de Guara, missieru Francesco Buttigieg, li kien fundatur tas-Soċjetà Mużikali San Gaetano tal-Ħamrun. Ta' 14-il sena daħal apprentist id-Dockyard fejn laħaq skrivan. Gaetano kien żagħżugħ mimli enerġija u attiv ħafna fl-azzjoni Kattolika. Kien mitlub jiftaħ fera tal-azzjoni fil-Marsa. Ma' tfal li kien jgħallem, kien kreattiv u dedikat. Beda jiktbilhom kanzunetti u makjetti biex jieħdu gost jirreċtawhom fil-kantina taħt il-Knisja tat-Trinità u bekk iħeġġiġhom jattendu. Jien niftakar il-Gaetano, meta kien jispiċċa mix-xogħol, kien jiġi jinżel quddiem il-Knisja, kien hemm ħanut ta' Giuseppe il-Billy Boy, kien jieħu kafè. U wara mbagħad imur jiftaħ l-azzjoni, it-tfal ikunu jistennew biex jiftħilhom, u mbagħad il-ħadd kien joħodhom il-Marsa tal-Ingliżi, jilagħbu l-ballun, u hu kien jilgħab magħhom, u kien ikollu borżaħelu u jqassamilu. Jien kien imisni xi waħda. Kien jaf ilaqqa sew l-ispiritwal mal-materjal. It-tfal li kien jgħallem baqgħu jġibulu rispett kbir tul ħajtu kollha. Biċċiet minnhom saru Cappuccini, kellu isqaq ukoll Franz Baldacchino, tex kien ferreħ. Kellu talent kbir fir-rima u kif ipoġġi l-kliem u l-aċċenti fil-kanzunetti. Naħseb Gaetano mid-dera kien għandu kun jagħtas u jirrima. Għax ir-rima kienet tant faċli tiegħu, tant faċli. Mhix imqansħa meta kultant tisma' kanzunetti induna ta' tagħmel dik il-kelma biex jirrima. F'Gaetano ma ssibhomx laqgħa kollox postu. Tant ħelwin. Spiss bdew jistednuh ikanta fl-attivitajiet nazzjonali tal-Azzjoni Kattolika u għaqdiet oħra. Beda jdur ma' Malta koll. Gaetano jien meta kont tifel kien l-idolu tiegħi. Tant kont nammira il-ħila illi kellu illi dawk il-kanzunetti li bħala tfal fuq Rediffusion konna nisimgħu aħna bil-Ingliżi u bit-Taljan, f'daqqa waħda dawn ġew bil-Malti. Skoperta lina kienet, għalija kien l-idolu ġifieri jekk tgħidli għalija Gaetano Buttigieg kien daqs kemm kien Elvis dik il-ħabla kien Pat Boone l-istess. Meta billi jiena kont fl-Azzjoni Kattolika, allura kien ikollna ħafna laqat tal-azzjoni, f'kull laqgħa li kien ikollna meta kien ikoll dawk il-serati kbar, Gaetano kien ikun hemm. U ħana kulħadd kif jgħid ħireġ Gaetano Buttigieg is-sala kollha Gianluca għandu ċans. F'daqqa waħda kien is-sala kollha tqum kulħadd ċab kulħadd irid jisma' il-Gaetano. Beda jieħu sem ma' Monsinjur Michela Zoppardi fil-programm Is-Sija tal-Morda fuq ir-Rediffusion. U aktar tard fuq it-televiżjoni li kien għadu fil-bidu tiegħu fil-programm Fuq min tiġi Sir Sultan. Wieħed mill-pjanisti ewlenin li kien jakkumpanjah f'dawn l-avventuri kien Edward Taljaferro. Għalija jiena Gaetano kien wieħed mill-pionieri tal-kanzunetta Maltija. Gaetano wara li kien jaqleb dawn il-kanzunetti mill-songs Taljani, Ingliżi u Amerikani għal Malti, u mbagħad beda jikteb ukoll songs oriġinali kemm il-mużika u kemm il-kliem. Iżżewweġ lil Censina Bonnici fl-1953 u kellhom 11 ulied. Gaetano kien bniedem bilanċjat ħafna u dejjem baqa' jsib ħin jgħallem, ikanta u jieħu ħsieb il-familja li tant kien jindokra u jħobb. Ħallina 10 snin ilu, kif dejjem għex, ferħan, daħka u tbissima fuq fommu.